Il-ġimgħa filgħodu tnediet l-Istrateġija Nazzjonali għall-Attività Fiżika 2025-2030 frott ta' ħidma interministerjali b'risq is-saħħa fiżika tal-poplu kollu. Fil-fatt kif tispjega s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gawci, din l-istrateġija qed tadotta approċċ tal-Gvern kollu bil-għan li jintlaħqu 7 miri ta' priorità tal-istess strateġija. Din l-istrateġija qiegħda għal kulħadd li aħna nħarsu minn meta persuna tkun pregnant sakemm persuna jitwielet, jibda jikber, ikun qiegħed l-iskola, u mbagħad imur jibda jaħdem u mbagħad anke l-anzjani. Għaliex aħna nemmnu l-attività fiżika hija importanti tul il-ħajja. Importanti ħafna wkoll li din hija strateġija fejn inti għandek il-whole of society u whole of government approach li inti għandek l-entitajiet kollha li jridu jaħdmu biex hekk aħna nkun nistgħu nippromovu l-attività fiżika. In-nies kunu jafu x'jistgħu jagħmlu attività fiżika għal dawk li huma l-abbiltajiet tagħhom u skont l-età tagħhom, imma anke wkoll li nsaħħu l-ambjent biex inkun nistgħu l-ambjent jippromovi li persuna jagħmel l-attività fiżika. It-tnedija ta' din l-istrateġija taqgħet mal-qafas għal mart mhux infettiv illi ġie adottat ftit tal-ġimgħat ilu. Il-Ministri responsabbli mill-qasam tas-saħħa u dak tal-edukazzjoni u l-isport preżenti għat-tnedija innutaw l-importanza tal-mod li bih qed tiġi implementata din il-ħidma. Il-Gvern jixtieq li s-soċjetà tagħna ikollha bażi solida ta' eżerċizzju fiżiku. Għalhekk illum iltqajna hawnhekk aħna u l-Ministeru tal-Edukazzjoni, iż-żgħażagħ, l-isport u r-riċerka. Għaliex miż-żgħar irridu nibdew l-idea li l-eżerċizzju fiżiku kuljum huwa tajjeb għalik fiżikament u mentalment, irridu nibdew minn hemm. Min-naħa tiegħu il-Ministru Clifton Grima nnota kif din il-ħidma interministerjali twassal biex aktar riżorsi jiġu allokati għal dan il-għan waqt li semma kif dan kollu jista' biss isir jekk ikun hemm irrieda politika.